L-ewwel papa mill-Amerika t'isfel, l-ewwel papa Ġiżwita, l-ewwel papa b'isem Franġisku. Min kien papa Franġisku qabel ma sar papa? Fejn għex? Għalfejn ħa l-isem ta' Franġisku? Dan u ħafna iktar fl-ewwel żewġ pubblikazzjonijiet bil-Malti dwar il-ħajja u l-isfidi ta' papa Franġisku. Issibhom issa mingħand Emmaus ta' Sliema u Birkir Kara. Ċemplu issa fuq 2 1 4 9 3 4 3.